qed jisma' l-karba tiegħek u jfisser li l-mulej se jieħu azzjoni fuq is-sitwazzjoni tal-ħajja tiegħek. Ġifieri din it-tieni parti ta' dan l-Evanġelu tal-Grazzja din nistgħu narawha SSTA f'tant ċirkustanzi tal-ħajja ta' Ġesu pereżempju. Ġesu li pereżempju sejjaħ il-Mattew, raġel kien pubblikan, ma qagħadx jiddejjaq ħanażel midne pubbliku, ħanażel persuna li ħadd ma ħajafdaħ, ħanażel persuna li ħadd ma ħajemnu, dan immaġinaw meta Ġesu għażel il-Mattew il-pubblikan, dan il-lut ma tantx kienu taħarsu li b'mod tajjeb għax dan fajnejhom kien għadu tagħhom għaliex kienet tiġbor it-taxxa għar-Rumani u r-Rumani kienu dewa tagħhom. U barra minn hekk daw it-tax collectors kollhom anke l-fama li jieħdu taxxa ġusta. Mela kienu jħarsu lejh kemm bħala ħalliel u kemm bħala għadu. U propju Ġesu ma nafx kif qalu f'moħħu lil dan il-ħalliel u għadu tagħhom irid jippreżentawlhom ftit wara bħala persuna li jridu jilqgħu il-messaġġ ta' Ġesu permezz tiegħu. Imma il-loġika tal-la mhijiex tagħna SST. Ħafna drabi aħna nintilfu fil-ħsibijiet tagħna, fir-raġunamenti tagħna, imma l-Vanġelu tal-Grazzja jaqleb il-loġika tagħna ta' taħt fuq. Ma jmurx kontrija, imma jmur lil hinn minnha. SST. Għax dan huwa Alla, ma nistgħux impoġġuh f'kaxxa Alla mbierek. Għax il-problema huwa meta aħna nagħlqu l-Alla f'kaxxa, Alla joħroġ minna u aħna nibqgħu fil-kaxxa li nkunu minna. U nispiċċaw skjavi tal-istess mentalitajiet tagħna. Nispiċċaw skjavi aħna stess tal-loġika li aħna nibnu. Imma il-Vanġelu tal-Grazzja SST, il-Grazzja tal-mulej taħdem bil-mod tagħha. Imma l-fatt huwa li l-mulej iva se jwieġeb huwa. U kif iwieġeb SST u dil-grazzja tiegħu kif taħdem? Il-Grazzja tal-mulej taħdem f'persuni SST. Il-mulej jibgħat persuni. San Pawlu rid ikun xut tal-Vanġelu tal-Grazzja f'kelma waħda rid ikun xut ta' Kristu li hu risposta tal-missier għad-diffikultajiet tal-bniedem. U dim realtajiet diffiċli SSTA, Alla l-imbirek ma jagħmilx magic, imma Alla jibgħat persuna. Ma jagħmilx maġija. Alla jibgħat persuna. Fil-kelma tal-Alla kontinwament naraw li l-grazzja tiegħu taħdem f'persuni, tibdel persuni biex imbagħad minn daw il-persuni Alla l-imbirek jżomm bħala strumenti f'idejh ħalli jkun jista' jġib persuni oħrajn qrib tiegħu. Narawha fl-istorja tas-salvazzjoni kontinwament hekk. Nibdew mir-rakkonti ta' Adam u Eva fil-Ġenesi, mbagħad imorru għar-rakkonti tal-patriarki, Alla jażel l-Abram. Persuna li jagħtih il-grazzja tiegħu ilqgħu miegħu ħalli mbagħad minn hemmhekk jibni din relazzjoni u minnu kellu jitnissel il-poplu ġdid ta' Alla. Rajna l-profeti semmejna l-Mosè, il-Ġesu eżistijej, l-Omna Marija, Alla jibgħat persuni. Il-grazzja tiegħu fina taħdem permezz ta' persuni. U d-importanti nil-qaw eżistijaj, għalix jekk aħna nwarbu l-persuni li l-mulej permezz tagħhom itwaslilna l-grazzja tiegħu, allura aħna nkunu nwarbu lilu mingħajr ma nindunaw forsi. Il-Vanġelu tal-Grazzja ifisser ukoll eżistijaj illi nifmu illi din l-inizjattiva ta' Alla ġejja mill-imħabba tiegħu lejn il-bniedem. San Pawl f'waħda mill-ittri tiegħu jidhir li r-Rumani jindirizzhom bħala il-maħbubin ta' Alla. Jekk hemm definizzjoni sabiħa tal-Nisrani hija il-maħbub ta' Alla. Alla li ħares lejna bħala il-maħbubin tiegħu u għalhekk hija grazzja. Għaliex? Għaliex ma konniex aħna kif jgħidilna San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu, ma konniex aħna li ħabbejna l-ewwel. Imma kienu li ħabna. Ġesu fl-istess Vanġelu ta' Ġwan jgħidilna b'mod differenti, mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom. Kollox jiġi minn din l-inizjattiva libera tal-imbirek fil-ħajja tagħna. U meta din ifhmu eżistijej, ejjew ma nalqgħu qalbna l-ħadd, ejjew ma niskantawx. Il-mulej huwa li jażel il-min irid. Il-mulej huwa li se jersaq lejk. Tistax tkun qiegħda fil-prostituzzjoni. Huwa li jrid jieqaf u jkun aħbar sabiħa lik jurik il-grazzja tiegħu u jsejjaħlek huwa. Tistax tkun qiegħda tgħix f'adulterju. Tiskantax il-mulej li tiltaqa' miegħek fl-adulterju tiegħek sabiex joħorġok minnu. Anke jekk ma tkunx int li tersaq lejh u jrid jersaq lejk dak u l-Vanġelu tal-Grazzja li hu jrid jagħmel l-ewwel pass lejk qabel ma inti tittamlu lejh. Jekk inti tgħix fid-droga, il-mulej jrid jersaq lejk b'mod jew bieħor se jibgħatlek persuni sabiex jgħinuk tinqala minn hemm u l-Vanġelu tal-Grazzja tiegħu. Jekk inti waħiel f'xi dnub fil-ħajja tiegħek ma tistax tinqala minnu, il-mulej ġej jiltaqa' miegħek hemmhekk. Jekk inti tkisser iż-żwieġ u l-familja tiegħek għal raġuni oħra, il-mulej ġej hemmhekk jiltaqa' miegħek dak il-Vanġelu tal-Grazzja u se jieħu din l-inizjattiva. Ħafna drabi il-problema tagħna li aħna ma nemnux li Alla jista' jħobbna daqshekk.
Fil-waqt li r-risposta għal problemi tagħna hija l-imħabba tiegħu, mhux kif nifhmuha ma aħna ma l-imħabba tiegħu hija persuntu stess. Ħafna drabi aħna ninalqu għall-imħabba ta' Alla. Għaliex ngħidu li Alla ma jħobbniex għaliex kellna esperjenza qarsa fil-ħajja. Mentri l-imħabba tiegħu tista' toħorġok minn dik il-qrusa, minn dik it-toma morra. Li inti taċċetta li int maħbub. Però ħafna drabi aħna ma naċċettawx li Alla jħobbna. Għax ħafna drabi aħna l-Alla npoġġuh bħal bnedmin l-oħrajn li jekk jiena f'ħajti kien hemm persuni li ma ħabbawniex, allura jiena dik nitfaħħa wkoll fuq Alla l-imbierek u ngħid li ma jħobbniex. Meta jiena naċċetta din l-aħbar it-tajba kif Pawlu rid ikun sinjal ta' din l-aħbar. Ta' din il-grazzja lil mulej iħobbni b'xejn, iħobbni gratis. Iħobbni għax iħobbni, iħobbni mhux għax jien tajjeb, iħobbni mhux għax jien ħażin, iħobbni mhux għax jien ħanamlu nur, iħobbni mhux għax jien ħanamlu suċċess, iħobbni mhux għax se jakkusta xi ħaġa minn fuqi. Dik l-imħabba tal-bnedmin aħna nħobbu hekk eżistijej. Mhijiex l-imħabba li tiġi mill-grazzja ta' Alla, hija l-imħabba li tiġi mill-egoizmu tal-bniedem stess. Jiena nħobbok sakemm, jiena nħobbok biex, jiena nħobbok għax. L-imħabba tiegħu hija iħobb għax iħobb, full stop, m'hemm xejn iktar. Bħal l-ilma, l-ilma tmismiegħu ixarbek għax huwa mxarrab fih nifsu. Għalhekk huwa eżistijej. Dik hija l-grazzja tiegħu. U din hija l-fejqan profond li aħna għandna bżonn. Il-bniedem qabel ma jirrealizza mhux b'moħħu, imma b'esperjenza profonda f'ruħu din l-imħabba, din il-grazzja tal-mulej, ma jistax verament jibda jiftaħ qalbu għall-imħabba tal-Alla f'ħajtu. Ma jistax verament jibda jħobb din il-libertà li Alla jħobbna fil-ħajja tagħna. U għalhekk San Pawl eżistijej fid-dinja ta' żmienu dak li hu rid ikun xut tiegħu rid ikun din l-imħabba. Il-parti tagħna eżistijej qegħdin nitkellmu mill-inizjattiva tagħna hija li nikkollaboraw. Ir-rida tagħna tkun hemm. Għax kif qed diversi drabi Alla ma jagħmilx magics. Il-parti tagħna jridu niftħu qalbna li aħna rridu nilqgħu naċċettaw, nikkollaboraw, nagħmlu l-frott li joħroġ minn din il-grazzja u minn din l-imħabba. Iva eżistijej. Irridu aħna nikkollaboraw mal-Alla, però huwa hu li jrid jagħmilha fik. Inti trid tikkollabora miegħu tagħmel il-parti tiegħek fl-għarfien li inti tiddependi minnu tisriħ fuqu u li l-imħabba tiegħu se tkun dejjem lejjun li minna ssib inti l-forza biex tagħmel l-emejjel tiegħek. Allura sistijej ejjew neħdu din il-Vanġelu tal-grazzja tal-Alla li nkunu xut tiegħu hekk fil-ħajja tagħna b'mod ġenerali, fil-ħajja tagħna b'mod partikolari. Ħan ngħid nsemmi ftit ċirkustanzi. Aħna pereżempju persuni li nafu li qegħdin jgħixu ħażin, aħna nikkundannawhom jew nippruvaw nilqgħuhom mal-imħabba ta' Ġesu li tgħinhom jinbidlu mhux jibqgħu kif huma. L-attitudni tagħna x'qed tkun? It-tħabbira tal-Vanġelu tal-grazzja jew tħabbira ta' xi kundanna eżistijej. L-istess situazzjoni fil-familja tiegħek, kollok persuni li qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet li mhumiex skont il-qalb tal-Alla huma x'inhuma. L-attitudni tiegħek hija waħda biss li kontinwament tgħid dak hu ħażin li hu ħażin tgħidu ta' m'rridx naqgħu ħallna fejn hemm il-ħażin u kollox jgħaddi. Imma int kif qed turi l-imħabba tal-mulej anke lejn il-midneb. Jew il-messaġġ li qegħdin inwasslu aħna l-ewwel trid tikkonverti biex Alla jħobbok u mhux tikkonverti għax Alla jħobbok. Għax ħafna drabi faċilment eżisti anke aħna bħala knisja noqogħdu attenti li l-messaġġ tagħna ma nagħmluhx kundizzjoni li tkun tajjeb mhijiex il-kundizzjoni biex Alla jħobbok. Issir tajjeb għax Alla jħobbok. Ma tix titbiddel biex il-mulej jħobbok. Imma titbiddel għax il-mulej jħobbok għax tkun għamil din l-esperjenza tiegħu. Però kemm faċli eżisti il-mentalità tagħna nitfgħu fuq Alla x'aħna hekk naħdmu ħaddieħor jitbiddel biex jiena nħobbu u jiena xi nħobb irid nibdel kulħadd bħali. Mentri aħna meta nesperjenzaw l-imħabba nitbidlu. U d-dimalla meta nesperjenzaw imħabtu u għalhekk l-mulej waċċan. Għalhekk Ġesu pereżempju anke fid-deritt tiegħu il-Margherita Lakok jitkellimha minn din l-imħabba tiegħu lill-bniedem. Anke l-Madonna f'diversi mid-deritt tagħha titkellem fuq din l-imħabba tagħha bħala omm lejn l-umanità. Għaliex l-umanità għandha bżonn taraf li hija maħbuba anke minn Omna Marija. Meta tiskopri din l-imħabba ta' Marija l-bniedem ukoll jibda jitbiddel għax Marija tħobbna bl-istess imħabba perfetta ta' Alla. U jekk Marija tagħmel hekk, Marija hija mudell tagħna kif jgħallimna l-Konċilju Vatikan it-tieni fil-Lumen Gentium, Marija xbiegħa tal-Knisja kif jgħid San Ambroġ. Ifisser li anke aħna bħala Knisja, anke aħna bħala Nsara, l-ewwel pastana rridu mhux li nibdlu n-nies imma li nħobbuhom l-ewwel. U nħobbuhom fil-verità mhux bit-paċpiċ. Għax il-bniedem meta tħobbu jitbiddel. Mela nkun xut tal-Vanġelu tal-Grazzja mhux biss meta jiena nipprietka u nitkellem dwar il-grazzja tal-Alla, imma meta jiena nieħu fuq l-istess attitudni ta' Ġesu,
illi l-ewwel tiġi l-grazzja mbagħad tiġi l-bidla pereżempju. Allura jiena nfittex li nagħmel jien l-ewwel pass, kif għalli jagħmel l-ewwel pass. Li jiena nisma' li jiena nkun attent għas-sitwazzjoni ta' dibatija ta' madwari kif Alla jhu attent. Li jiena nwieġeb bil-persuna tiegħi kif Alla wieġeb bil-persuna tiegħu fl-inkarnazzjoni permezz ta' Kristu. Dan hu l-Vanġelu tal-Grazzi tiegħi. Li nsiru xut tiegħu mhux billi nagħmlu xi ħaġa barra minna, billi aħna stess ħanitek insiru dan il-Vanġelu, billi nieħdu fuqna l-istess attitudni tal-Mulej Ġesu. Din hija esperjenza sistijina naqbija anke li aħna diversi minna nagħmlu fil-laqgħa tat-Talb tal-Mir. Il-laqgħa tal-Mir li jmissa tkun fid-9 ta' Ġunju fis-7:30 ta' filgħaxija il-Knisja ta' Santa Lina Birkirkara. Nibdew fis-7:30 bit-talba ta' Rużarju konna l-qudies l-adorazzjoni u hemmhekk nitolbu minn qalb il-grazzja tal-Mulej illi taħdem fina. Hija l-eżistij fil-ħajja tagħna l-kull kemm aħna hekk inħossuha dan il-bżonn li niskopru din il-grazzja tagħha ħalli nkunu xhieda tagħha fi żminijietna. U jekk nagħmlu dan il-Mulej qed nasli.